Jum il-Miliet, il-jum li fih id-dinja tiċċelebra din il-ġurnata xi tfakkar it-twelid ta' Ġesu Bambin. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ħafna Maltin u Għawċin flejla din il-festa qaddisa tibda bil-purċissjoni tal-Bambin u l-qudiesa ta' nofs il-lejl bil-pritka tat-tifel. Ħafna huma dawk li anke marru l-breakfast fejn mijiet ta' ristoranti jilqgħu eluf ta' Maltin biex jieħdu l-kolazzjon fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Fil-ħin ta' nofsinhar tispikka l-ikla tradizzjonali tal-Miliet fejn il-familji jiltaqgħu biex isellmu lil xulxin u oħrajn ukoll jinġabru fil-għaxija jew anki uħud ifittxu li forsi jibqgħu ġewwa mal-familja. Fil-Miliet il-Maltin jingħaqdu mal-kumplament tad-dinja biex isegwu l-Urbi et Orbi, jiġifieri l-barka u t-tislima mill-Papa Franġisku. Għal dan il-Miliet il-messaġġ tal-Papa reġa' kien dak tal-unità u l-fraternità bejn il-ġnus li l-għaqda li jġib it-twelid ta' Ġesu Bambin fid-dinja tibqa' tul is-sena kollha. Bħal kull sena wkoll f'pajjiżna kellna messaġġ tal-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna li waqt il-quddiesa fil-Konkatedral din is-sena appella biex nibqgħu nużżu il-ħajja li tibda mit-tnissil u tispiċċa sa tmiem naturali ta' kull persuna.